Il-Kamra tal-Kommerċ kella reazzjoni pozittiva għal-kizbata l-akbar pakket ta' fondi li l-Gvern Malti għat-t-negozzja ma' l-Unjoni Ewropea, dak ta' 2.2 biljon Euro. Il-Kap Ezekutif tal-Kamra tal-Kommerċ Marta Sportelli għalet l one News il-bladubju ta' un il-fondi li ġaw il-negozzjati il se għajnu biex il-pajis kompli avvanza. Ovvjament il-fondi Ewropej se jkomplu jgħinu biex pajjiżna jkompli jimxi u l-qudiem. Marta Sportelli qalet li l-Kamra tal-Kummerċ tat l-idea tagħha dwar il-prioritajiet tal-pajjiż u dwar fejn għandhom jintużaw dawn il-fondi. Barra minn hekk il-Kamra kellha koll l-opportunità li tressaq konsiderazzjoni tal-Gvern proposti dwar kif wieħed jista' jtejjeb u jiffaċilita il-proċess meta s-settur privat japplika għal fondi Ewropej. Ija semmetu koll l-importanza ta' procedura ta' akkwist publiku li tkun trasparenti anki għal proġetti li għal ikunu se jintużaw il-fondi Ewropej. Għalletu koll li għandu jkunem skrutinju kontinwu biex inżommu mal-skadenzi u koll biex naraw l-investiment jirot lura ura dak mistenni minnu. Jesprimit ja ukoll koll soddisfazzjon fuq l-importanza li ettinata l-digitalizzazzjoni tal negozju f'pajizna. Importanti għafna u għamnek fejna ħna pala kamra tal-kummerċan narru importanti biex n lejn il negozju kollu biex kem jista jkun jiddigitalizza l-operat tijaw il-mod kif jaħdem u anka l-mod kif jinterek mal-konsumatur.